Waqt il-programm Papers kien il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard ikkonferma li nhar l-erba' li għadda ressaq l-isem ieħor f'isem il-Gvern li hu denju għall-kariga ta' Prim Imħallef. Dan fil-waqt li laqgħa oħra mal-Oppożizzjoni skedata li ssir it-tnejn sabiex tiġi evalwata reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Intant il-Ministru nnota li kmieni fi frar kien hemm laqgħa bejn il-Prim Ministru Robert Abela u l-kap tal-Oppożizzjoni fejn Dr. Abela kien enfasizza li mhux se jaċċetta interventi minn persuni mhux involuti fil-proċess fosthom xi jaqdiet estremisti fih dan il-Partit Nazzjonalista. Il-Ministru Attard spjega li fil-laqgħa li saret f'Kastilja, il-Gvern u l-Oppożizzjoni kienu qablu fuq numru ta' kriterji li għandhom ikunu ta' gwida għal għażla ta' Prim Imħallef ġdid, inkluż fost l-oħrajn li persuna magħżula għandu jkollha terminu li ma jkunx qasir u wisq anqas twil ħafna. Kwalunkwe tentattiv mill-Oppożizzjoni biex tibdel u tmur lura minn dan il-qbil għajjem dubji serji jekk verament il-Kap Nazzjonalista u xi jipparteċipa in buona fede. Attard tenna li l-Gvern għadu qed jistenna pożizzjoni ċara definittiva u mhux kundizzjonata mill-Oppożizzjoni dwar l-isem propost. Attard innota li tul dan il-proċess li se jwassal għal ħatra ta' Prim Imħallef ġdid wara li dak attwali Market Kuti kien se jispiċċa bl-età tal-irtirar, il-Partit Nazzjonalista tilef il-kredibilità tiegħu u wera kif lest li jpoġġi l-istituzzjonijiet Maltin fil-periklu ta' kriżi imbasta jimpika u ma jaqbilx mal-Gvern.